Wara li l-gvern ta' Robert Abela ivvota favur l-introduzzjoni ta' taxxa fuq il-vapuri li jitlu bil-merkanzija fil-portijiet tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea, issa donnu li waqaf il-muta u qed jgħid xejn rigward l-impatt li din id-deċiżjoni se tħalli fuq l-ekonomija Maltija u fuq il-konsumaturi. Kienet din il-konklużjoni tal-editorjal tal-Malta Business Weekly li esprima tħassib serju dwar din il-kwistjoni tat-taxxa ġdida fuq il-vapuri. Mill-gazzetta tistaqsi wkoll jekk meta vvota favur din it-taxxa, il-gvern kien xħaq in konsiderazzjoni l-impatt negattiv li din se jkollha speċjalment fuq l-impjiegi. Il-liġi li vvota favurija l-gvern tinkludi taxxa ġdida fuq il-vapuri li jitlu bil-merkanzija fil-portijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u għalhekk tot ukoll għal port il-ħieles. Sintendi din it-taxxa li mistennija tidħol fis-seħħ minn Jannar li ġej ma tapplikax għal portijiet oħra bħal dawk tal-Afrika ta' fuq. U għalhekk portijiet bħal dawn se jkunu ħafna iktar affordabbli bil-possibilità li l-Freeport jitlef ħafna xogħol. Fi kliem sempliċi l-editorjal qal li din il-mossa mhux tal-li hija ta' żvantaġġ kbir għal portijiet tal-Unjoni Ewropea tal-li ser tkun qed tagħmel ftit li xejn ġid lill-ambjent hekk fil-merkanzija sempliċiment ser tkun qed titpoġġa f'portijiet oħrajn waqt li l-vapuri xorta se jarmu l-emissjonijiet. Esperti qed jgħidu illi wara li l-gvern baqa' ċas quddiem dan kollu, Malta kapaċi ma tibqax iċ-ċentru ta' trasport bil-vapuri, kif kumpaniji kbar jafu jibdew jagħmlu użu minn portijiet differenti. Apparti minn hekk il-merkanzija li tasal Malta se tibda jkollha pis finanzjarju addizzjonali. Pis li jrid jinġar minn negozji Maltin u eventwalment jaf ifisser żieda fil-prezzijiet ta' diversi prodotti importati.